Sitt artisti jew gruppi ta' artisti huma fiċ-ċans li jirċievu 30,000 euro kull wieħed biex joħolqu proġett li jitgawda mill-pubbliku f'xi wieħed mill-ispazji miftuħa madwar il-pajjiż. Dan permezz tal-programm Art in Public Spaces qed isir mill-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura, il-Ministeru tal-Kultura u Gvern Lokali u l-Kunsill Malti tal-Arti u Muża. Se jkunu l-esperti flimkien mal-pubbliku li jgħażlu li ma għandhom ikunu l-biċċiet ta' arti li jitgawdew mill-pubbliku. Hija miftuħa l-artisti Maltin li f'koordinazzjoni mal-Kunsilli Lokali jridu jisottomettu l-applikazzjoni tagħhom ta' din l-arti sal-4 ta' Settembru li ġej f'nofsinhar biex imbagħad eventwalment dawn jgħaddu għal shortlisting minn tim ta' ġurati apposta biex imbagħad ngħadduhom mal-pubbliku biex jarawhom fil-postijiet li se nindikaw aktar tard. Il-programm se jkun mifrux fuq 3 snin, mill-2016 sal-2018. Madankollu da ma jfissirx li l-proġetti rebbieħa għandhom isiru f'xi żmien partikolari. Però aħna maħniex marbutin illi min jirbaħ il-premju bil-fors nagħmluh is-sena d-dieħla u sena ta' wara, però f'dawn it-3 snin bil-fors. Jista' jkollok kunsill lokali fejn iħoss illi dan l-arti fi spazju pubbliku jixtieq jabbina ma' avveniment lokali, allura hemmhekk il-ġurija wkoll tagħti concession biex dak il-proġett isir dakinhar. Kull artist jista' jissottometti iżjed minn proġett wieħed fil-waqt li l-art li tintgħażel għandha tkun tal-gvern. Il-programm huwa mmirat ukoll li permezz tal-artijiet f'postijiet pubbliċi jinħolqu monumenti. Nixtieq ukoll li dawn il-lokalitajiet lokali kemm f'Malta u Għawdex ukoll hemm dawn il-landmarks. Meta tmur barra minn Malta tara landmarks partikolari f'diversi inħawi fejn huwa public open space.